Volontirauċi ta' 21 sena attenda kors ta' salvataġġ taħt l-ilma mirat tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili fl-Italja. Daniel Sultana huwa volontier mal-Emergency Response and Rescue Corps. Aqda xija li tispjeċjalizza f'għajnuna umanitarja. Mela l-Emergency Response and Rescue Corps hija organizzazzjoni li bdiet għawdex, hija għaqda volontiera li lan tagħha li tgħin in-nies fil-bżonn speċjalment f'salvataġġ u humanitarian aid. Aħna kollha kemm aħna volontiera u dejjem naħdmu kemm jista' jkunu nistgħu nagħmlu dawn l-affarijiet. Infatt il-motto tagħna huwa striving for the safety of others. U rnexxielu jwettaq b'suċċess kors ta' ġimgħa immirat għal Buaddasa fih dan il-Protezzjoni Ċivili fl-Italja. Dan il-kors mhux biss ikopri operazzjonijiet ta' salvataġġ taħt l-ilma iżda kien jinkludi wkoll abseiling biex wieħed ikun kapaċi jsalva vittmi f'każ illi jkunu f'postijiet diffiċli biex jingħataw l-għajnuna. Il-kors huwa Civil Protection Scuba Diving, jinvolvi rescue operations u affarijiet oħra minn taħt l-ilma. Għamilt kemm il-darba ġifieri xenarjos ta' rescue kif ukoll użajt anka sistemi taħbula biex tirkuvra nies mill-baħar wara li tkun tellajthom fil-wiċċ u anke żajt anke xi apparati oħra aktar avvanzat technical equipment ġifieri. Dan il-kors kien iffinanzjat mill-programm Grundtvig tal-Unjoni Ewropea. Programm li jgħin liċ-ċittadini membri tal-Unjoni Ewropea jkabru l-arfin u l-ħiliet tagħhom.